Se naħdem id fit mal-Prim Ministru Laurence Gonzi biex il-Partit Nazzjonalista jirbaħ l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Din kienet l-ewwel dikjarazzjoni ta' Simon Busuttil li b'640 vot, jiġifieri 72.4% ġie ddikjarat viċi kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Nassigurakom illi ser nagħmel ħilti kollha biex il-fiduċja li poġġejtu fija llum jiena nrodda lura lilkom sal-inqas qatra. Jiena se naħdem id fit ma' Laurence Gonzi biex nirbħu l-elezzjoni ġenerali li ġejja. Jiena se naħdem spalla ma' spalla ma' Laurence Gonzi b'lejaltà sħiħa lejn il-kap tal-partit tagħna. Simon Busuttil qal li se jkun qed jaħdem biex il-Partit Nazzjonalista jerġa' jibni pont ta' fiduċja mal-poplu Malti u Awċi. Illum m'hemmx rebbieħa u telliefa. Illum rebaħ il-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista mhuwiex tagħna biss il-Kunsilliera. Il-Partit Nazzjonalista huwa il-partit ta' kulħadd. Huwa il-partit tal-poplu. Huwa il-partit bil-bibien miftuħa. Huwa il-partit li jisma'. Huwa il-partit inklusiv. Huwa partit popolari iżda mhux populist. Il-prinċipju li jrid imexxina l-qudiem sostna l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista huwa l-għaqda fid-diversità. Il-ħidma ta' Simon Busuttil tibda minnu fih. Min għada jinsemmit onqi għax-xogħol fil-Partit Nazzjonalista. Min għada se nkellem lill-kap tal-Partit Nazzjonalista lill-kap tiegħi biex nara kifu jidirlu illi jien nista' nkun l-aktar utli għal-Partit Nazzjonalista biex nirbħu l-elezzjoni illi ġejja. Simon Busuttil spjega kif il-Partit Nazzjonalista huwa l-partit tal-bidla għall-aħjar. Jekk iridu l-bidla, allura aħna l-bidla li hija tajba għalihom. Il-Viċi Kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista wassal ukoll messaġġ lill-elettorat Malti u Awċi. Kulħadd għandu jkun gburi illi huwa Malti, kulħadd għandu jkun gburi illi huwa Ewropew u kull votant prospettiv tal-Partit Nazzjonalista għandu jkun gburi illi se jivvota għall-Partit Nazzjonalista. Fl-aħħar nett Simon Busuttil appella lill-Kunsilliera biex jintlew b'kuraġġ u entużjażmu. Millejla nerġgħu nimtlew b'tama. Ejja nerġaw nimtlew b'kuraġġ, ejja nerġaw nimtlew b'ħeġġa, ejja nerġaw nimtlew b'entużjażmu, ejja nerġaw nimtlew b'determinazzjoni u ejja nerġaw nibdew nemmnu illi iva flimkien nistgħu nerġaw nerbħu. Matthew Bonnet għal Net News.